Mela darba kont fl-uffiċċju ħansemmi meeting ukoll jiena tajjeb u minn hawn nixtieq nagħti parir il-kull min ħajsmani biex ma jimxix fuq il-passi tiegħi għax mhix tajba. Mela, dak konna kont waħdi għal dal-meeting tajjeb, kont ma' kumpanija għaw mort niltaqa' ma' kumpanija li ġib il-televisions, il-household, daw l-affarijiet. U daw tlajt u tefawni, sorry, mandi il-mike, wicċi kunu li jarawħini. U tefawni ġod il-kamra, boardroom wahdi jemmek, kif jien. U għalt li trik kafe, nieħu kafe jien, femt, u għabdet il-kafe, u telqet, għamur ġiblek kafe, bqajt jemmek. U f'daqqa wahda, bida ġej isu brim. Taf kif? U għemmek tibda, moħħu kibda jiġri, għax tgħid, mela, kemm seddum biex tiġrura bil-kafe, Umbat inti tikkal formula sa niktibilkom fil-kasħa taħdmuha, tajjeb, kemm kbira l-kamra, ġifieri jekk jiena nżarrat waħda. Kemm iddum tiddifjużja fil-kamra biex ma tinxtamx minn dak li jkun. Trid għal-ventilazzjoni, jeżisti air condition, hemm ventilatur, hemm tieqa forsi miftuħa, daw tip ta' kalkoli jibdew jitlu lek f'moħħok, għax kien qed issir u iktar ma u titaħseb fast, titkun fast fil-ħsieb tiegħek, għax iktar ma jgħaddi żmien inqas għandek ċans fejn iż-żarrata. Vera. Insomma di kalkulajt rajtu twil kbirek l-uffiċċju għat għandha 5 minutes nilħaq mżarrat, tiddifjużja fil-kamra, tidħol u ma ssom xejn. Ta' delli tqilu mhux delli biss tqil manka r-rieħa kienet tqila, għamilt li kelli nagħmel, ftaħt l-arja, ftaħt l-amorin. U qisha mhux biċċajt, baqgħet fil-kamra hekk ir-rieħa. Tajjeb untija l-emmulaw biex forsi niddifjużja tajjeb u ma tinxtamx. Malli jihtlu eżatt ta' tlieta, mhux wieħed, tlieta. Jihtlu inti taf guilty m'hemmx ħadd li tista' twaħħal fih tajjeb. Daħlu 1, 2, 3, poġġew bil-qiegħda u r-riħa hija insopportabbli. Imbagħad qabeż wieħed minnhom għalaw ġew żgura u xi ħaġa. Jien għal-tissa jow għajkam glin u najdilom. Għal-Marelli, anka l-biraħ għal-ġrat. Dibda ġeja dirriħa ta' dranaċ. U jien. Dak il-ħin. Għattilom ila, għattilom għax mill-ewel għattilom xammejta. Bil-fors, għaw xilikiċ ta' dranaċ. U jduru mal-kamra daw, insomma jfittxu daw l-affarijiet. U jien għar darbohra r-nexxieli. Frisht fuq. Ma ninqabax. Darbohra ġrat li fil-lift. U kol, ġifiri, todu attenti ma insomma. Għandi dil-formula għan ix-xerjat, tikkalkula l-erja tal-kamra, kem baqala żmien biex tiġilura il-persuna, u jekk hemm affarijiet oħra li jistgħu jgħinu fid-diffusion tal-arja. Hija formula sempliċi ħafna.